ħallas għall-lukanda li kont fiha fi Franza. Dan hu Joseph Muscat qabel daħal għas-seduta tal-bord kmieni filgħodu ebda tweġiba d-domandi li għamilnielu. Net News xtaq jiċċara kif seħħew il-fatti veri dwar iż-żjara li kien għamel fi Franza mal-Ministru Edward Zammit Lewis. Kemm Muscat kif ukoll Zammit Lewis ikkonfermaw li kienu siefru flimkien għal din il-vaganza mal-familji tagħhom. Bis-sit Lovin Malta jirrapporta li kien Jorgen Fenech il ħalsilhom parti mill-ispiża tal-lukanda. Wara li spiċċa jixed Muscat baqa' ma jġibx din id-domanda sempliċi u spiċċa uża tattika solita tiegħu li jattakka lill-esponenti tal-Partit Nazzjonalista. Ħallas għall-lukanda meta mort fi Franza? Taqsil Jason. Fil-qorti iżda ħarġu fatti ġodda dwar ir-relazzjoni ta' Muscat ma' Fenech. Ir-riżulta dejjem skont l-eks Prim Ministru li huma ltaqgħu 8 darbiet. Konna ħbieb u kellna WhatsApp group flimkien għal Muscat. Fil-grupp kien hemm ukoll Keith Schembri. Dwar il-famuża żjara fi Franza din il-ġimgħa staqsejna wkoll il-Ministru tal-Ġustizzja direttament, illi weġibna b'dan il-mod. Nħallas, iġi l-istat inti jiena m'għandix li xafuti ta' 6 snin. Iġi qed tagħtina garanzija li intu Dr. Muscat ħallastu intom? M'għandix inżid. Irrispondi. M'intix qed tgħu dwar Dr. Muscat laqqas nisma'. Fil-waqt li Muscat u Zammit Lewis qalu mal-ewwel illi l-vjaġġi lejn Franza tħallsu minn buthom għadu mhux ċar min ħallas għal din il-lukanda lussuża.